Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa waqt li nitolbu għal pajjiżna. Nistqarra Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Adoramus Te.
nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-aġeb, nitolbu li tiba tiegħek għall-art twelidna biex ikollna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li jwettqu kollox fil-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħangawdu dejjem ir-risq it-tajjeb bisliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix u jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Birku lil Mulej, Alla ta' Iżrael, u jagħmel ħwejjeġ kbar kullum kien. Ollina bil-ġieħ sa min ġu fomna u ġib ruħu magħna skont it-tieba tiegħu. Ħemlina qalbna bil-ferħ u jagħtina sliem fi żmienna. Sliem lil Iżrael għal dejjem ta' dejjem. Tibqa' fuqna it-tieba u l-fedeltà tiegħu biex jagħtina il-ħelsien fi żminijietna. Il-kelma tal-Mulej. Nrodlok ħajr Mulej qalbi kollha, quddiem l-anġli irrid nannilek. Ninxteħed quddiem it-tempju imqaddes tiegħek. Nrodlok ħajr l-ismek, għat-tieba tiegħek u għall-fedeltà tiegħek. Fil-jum li fih sejjaħtlek stmani, kattarli il-qawwa f'ruħi. Infaħruk, Mulej, islaten kollha tal-art, għas-sema u kliem fommok. U jannu l-imġiba tal-Mulej, għax kbir hu s-sebħ il-Mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Puti, grazzja lilkom u sliem minn Alla missirna u Sidna Ġesu Kristu. Jiena niżaħħar dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja ta' Alla li ngħatat lilkom fi Kristu Ġesu. Li fih intom stanejtu b'kollox, f'kull kelma u f'kull erf, skont ma' xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom.
Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don, intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li wettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Dan biex il-ferħ tiegħi jkun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun fil-milja tiegħu. Inkantaw flimkien. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabbni missieri, hekk ħabbejtkom jiena. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti. Kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Qedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom, biex il-ferħ tagħkom ikun fil-milja tiegħu. Dan hu l-kmandament tiegħi, li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nseħħilkomx aktar qaddejja, għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażultu lili, iżda jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li jiena nikkmandakom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. I hope our English-speaking guests have received
the English translation of my homily. If not, I would ask them to tell the protocol people to give them a copy. I don't know how that is going to happen, but I see that the ambassador of Ireland does not have a copy. Eccellenza Ġen President, Vice Prim Ministru, Ministri, membri parlamentari b'mod speċjali mmexxijin mill-Iskwiper, kap tal-Oppożizzjoni, diversi Presidenti emeriti, tislima partikolari wkoll lill-Ġudikatura mmexxija mill-Prim Imħallef, membri tal-Korpi Kostitwiti, Eżis Maltin, I would like also to extend our heartfelt welcome to our guests from abroad. Sa mill-eqdem żminijiet il-filosofija pruvat tiskopri u tesprimi l-aspirazzjonijiet fondamentali tal-umanità. Il-katalgu klassiku tal-valuri li l-umanità tixxenna għalihom hija tfittex is-sens tal-ħajja li lejn mir-realtà ta' kuljum, il-lista tal-valuri trascendentali, bl-Ingliż the transcendentals, tingludi fiha l-unum bil-Latin il-wieħed, il-bonum, it-tajjeb, il-verum, il-veru, u l-pulkrum, is-sabiħ. Xtaqt naqsam magħkom ftit, ma rridx naqtalkom qalbkom, ftit riflessjonijiet ispirati minn dawn l-erba' valuri trascendentali. Il-punt tiegħi huwa dan. Fl-1964-52 sena ilu, Malta saret stat indipendenti post li hu bid-dritt tagħha fis-soċjetà tan-nazzjonijiet. Bil-fatt il-Prim Ministru qiegħed il-ġnus Magħquda proprju biex jafferma din ir-realtà sovrana u kostituzzjonali. Il-Kostituzzjoni tal-Indipendenza tadotta fiha il-lista tal-prinċipji fondamentali tagħha u l-lista tad-drittijiet u l-aspirazzjonijiet fondamentali tagħha. Iżda l-poplu Malti, organizzat bħala stat, iħares u jippromuovi l-ġid komuni sakemm u daqskemm jaqsam l-aspirazzjonijiet trascendentali tal-familja tal-bnedmin fit-tħaddim ta' kuljum tal-awtorità, fis-setat, fil-governanza tal-istat. Fi kliem ieħor, qed nipproponi l-erba' valuri trascendentali li semmejt diġà, l-unità, it-tjubija, il-verità u żbuħija bħala kriterji għal governanza tajba. Dik il-governanza li denja tal-familja umana u li l-politika trid wieħed jittama taspira għaliha. Nibdew bl-unità li hemm nisla mill-unum il-wieħed. Il-Gvern tal-Istat għandu jkun l-ewwel u qabel kollox mibni fuq it-tiftix tal-unità nazzjonali. Il-governanza li tifret li hija mibnija fuq il-privileġġ tal-ftit jew li tippromuovi bla skruplu lealtà lejn partit politiku aktar milli lejn l-Istat hija tradiment u velenu
għal ġid komuni tas-soċjetà. Kull ċittadin taħt ir-regola tal-liġi bħala espressjoni tal-ġid komuni għandu dritt li jkollu sehem mill-għana kollu tal-istat u jibbenefika mis-servizzi tal-gvern u minu jew imini. Fi kliem ieħor, it-taqtija kontra d-diskriminazzjoni inġusta hija ġlieda għall-għaqda nazzjonali. It-tieni valur trascendentali huwa it-tjubija bħala espressjoni tal-bonum, it-tajjeb. Il-ħajja morali tinġabar fl-espressjoni bażika fittex it-tajjeb u evita il-ħażin. Ir-raġuni tal-bniedem tallimna li dan huwa l-pedament ta' ħajja umana awtentika. Is-sistemi politiċi li jippretendu li jistgħu jwarbu l-eżiġenzi morali tal-bniedem jiswiċċaw biex isiru karikaturi mostrużi ta' gvern statali. Meta l-ġid komuni jiġi sagrifikat fuq l-artal ta' egoizmu tal-ftit bl-iskuża ta' pseudo-ethos mibni fuq il-kilba bla rażan għal ġid materjali li lest li jaffeċ lil kollox u lil kulħadd, dak il-każ nistgħu ngħidu li l-istat huwa marit. Il-kliem tal-Apostlu missierna Pawlu huma tassew minnhom. Radix omnium malorum cubititas, ir-rerq ta' kull ħażen, l-erq ta' kull ħażen huwa r-reba. L-istat għandu jrażżan sewwa ir-reba tal-ftit li jaħsbu biss biex iħaxnu buthom b'detriment tal-ħafna. It-tielet valur trascendentali hija l-verità bħala sehem fil-verum, il-veru. Mhux daqshekk diffiċli li wieħed jasal għar-rabta li hemm bejn il-verità u l-valuri l-oħra tal-ekwità, tal-ġudizzju rett u tal-ġustizzja. Hemm istint primordjali f'kull wieħed u waħda minna li jgħallimna li dawn l-attitudnijiet huma msejsa fuq il-verità, fuq il-verità tal-fatti. Il-governanza mibnija fuq it-tawwiċ tal-verità bl-Ingliż spin, fuq il-ftehmiet oskuri, fuq ir-rifjut stinat tal-iskrutinju tal-pubbliku minkejja ħafna liġijiet u għediet solenni, ma tista' qatt tkun ikkonsidrata bħala governanza tajba. Gvern mibni fuq l-idea orwelljana li tiddisprezza l-verità jiġi żmien meta jiġġarraf. Min-naħa l-oħra, it-trasparenza u l-kontabilità fil-governanza huma valuri li għamlu lilna l-Maltin poplu tassew kburi bil-gvern tagħna. Ir-raba' u l-aħħar valur trascendentali huwa żbuħija bħala espressjoni tal-pulkrum, dak li hu sabiħ. Ma nafx sa fejn ix-xjenza politika tistudja relazzjoni bejn il-governanza tajba u żbuħija. Mhux qed nifhem jekk xi politiku għandu xikun gustus jew għandix tkun ħelwa, għalkemm hawn min jaħseb li jista' jkun ta' benefiċċju għalmenu għall-posters. Imma jiena nixtieq nitkellem dwar is-sapienzja cordis, l-erf tal-qalb.
Din l-espressjoni tiġbor flimkien element ta' verità, l-erf, u l-element ta' tjubija, il-qalb, l-erf tal-qalb. Il-verità u tjubija li waslu għall-erf tal-qalb. Jina konvint li kull ċittadin li huwa affirmat u mħarreġ fil-verità u tjubija jirnexxielu biż-żmien jiżviluppa fih innifsu dak l-erf tal-qalb li ġelu jġib il-qudiem u jħares iżbuħija il-pulkrum, iżbuħija tal-arti, tal-arkitettura u tal-ambjent. U hawn inqiegħed qudiemna l-koll din il-mistoqsija. Ma naħsbux li tkerrieħ tal-wirt naturali u storiku tagħna huwa sinjal ċar ta' nuqqas ta' erf tal-qalb. Gvern li ma jedix, ma jejjiex, jistinka biex iħares u jirrestawra l-wirt tagħna, li bl-entużjażmu jiddefendi s-safa tal-ibħra tagħna, li jippermetti biss żvilupp sostenibbli, huwa gvern li għandu għal qalbu iżbuħija li esprimi l-erf tal-qalb tan-nazzjon, id-den sabiħ ta' din l-art ħelwa. Din l-espressjoni tfakkarni fit-talba li nlisnu b'qalb waħda fl-innu Malti. Għati kbir Alla, id-den lil min jaħkimha. Amen. Li tolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu. Ħalli l-koll flimkien naħdmu għal ġid ta' pajjiżna u tal-poplu kollu tagħna. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek. Jew taqdi l-missjoni tagħha li turina t-triq tal-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Ħares lil din l-art ħelwa, l-om li tatna isimha, biex tibqa' dejjem toss is-sejħa tagħha ta' pajjiż nisrani. Nitolbu. Għati erf u den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid tagħna imdawlin mit-tagħlim tal-Knisja tiegħek. Nitolbu. Kun dejjem magħna biex kull ma naħsbu, ngħidu u nagħmlu nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Waħnina tiegħek atina dak li bil-ħila tagħna ma naslux biex nagħmluh għax bnedmin dgħajfa. Bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħina tiegħek mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek Ġesu Kristu Sidna, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jinbattunna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwielet minn Marja Verġni. U għatemm irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull Qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajn, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi, reġa ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-paqt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imserda ma' dinja kollha. Wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Charles u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu għati l-inna u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, ninħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa.
Te Deum laudamus. Sancta confitetur ecclesia. Venerandum tum verum et unicum filium. Tu rex gloria Christe. Tu non oruisti virginis ruut erum. Tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris. Tergo quesumus tuis famulis subveni, quod precioso sanguine redemisti.
nitolbu. Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes, fit-tiba tiegħek atina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Orru fil-paċi ta' Kristu u l-festa tajba lil kulħadd. And thank you for all our foreign guests and especially a special greeting to the diplomatic corps. Thank you very much for your presence. Thank you.